Żgħażagħ li fi żmien il-pandemija spiċċaw jaraw se jivvintaw, illum jinsabu jiffinalizzaw produzzjoni televiżiva li ser torqod lil dawk kollha li jinteressawhom il-karozzi u l-motorsport. Dawn huma Matthew u Fabian. Flimkien fl-aħħar sena ħarġu bil-kunċett Revd u li permezz tiegħu se jwasslu produzzjoni li mhux biss tanalizza vetturi uniċi differenti, iżda anke twaħħad sfidi differenti permezz tal-vetturi fost oħrajn. Kruta One News iltaqa' magħhom tal-maqluba fil-Qrendi fejn magħhom ġabu karozza li fl-Ewropa kollha hawn biss tnejn minnha. Fl-isfond ta' din il-karozza tkellimna ma' Matthew hekk kif spjegalna kif nibtet l-idea għal dan il-programm. Bażikament Revd kien programm li ġie conceived bejni u bejn Fabian meta konna fil-lockdown, konna board u għedna ħaneġu b'xi ħaġa idea differenti biex kif taqbattejt. Ma nagħmlux programm li huwa bħal ħadd ieħor, ma rridux hemm magazine program li huwa bażikament just reklam. Irridu nirrappreżentaw ix-xena tal-motorsport, nġibu naqa' comedy value fih, il-chemistry bejni u bejn Fabian nuruh, ġifieri nużawh biex anka meta nagħmlu road test, we don't approach it in the same way kif jagħmel ħadd ieħor. Min-naħa l-oħra Fabian spjegalna wkoll se jkun qed jinvolvi dan il-programm uħud mill-karozzi prinċipali li se jidhru fl-ewwel sensiela. Għandna Supra Mark V, suppost coming, għandna Celica GT4, għandna karozzi antiki bħal bil-Corona u hekk, imbagħad BMWs 4 Series mill-ġodda hemm ħafna għall-ħar sissemmihom kollha. Dan il-programm se jibda jixxandar fuq One mit-28 ta' Settembru l qudiem kull nhar ta' 3 fit-8 ta' filgħaxija. Kull min huwa interessat jaqra aktar dwar dan il-programm huwa mistieden iżur is-sit revd.eu jew inkella jżur il-paġna ta' Facebook ta' Revd.